Ġenituri ta' tfal b'diżabilità jinsabu urtati għal fatt li dan l-aħħar qegħdin jingħataw ħrieqi ta' kwalità inferjuri ħdejn dawk li kienu jingħataw sa ftit ta' żmien ilu. Dawn il-ħrieqi jingħataw kull xahar bla ħlas mill-Gvern permezz tad-Dipartiment għall-Anzjani u Servizzi fil-Komunità u jinġabru mingħand il-kuntrattur illi ingħata l-inkarigu mill-Gvern sabiex iqassam dawn il-ħrieqi. Ġenituri li tkellmu ma' One News spjegaw illi l-kwalità tal-ħrieqi dejjem qed tinbidel. Bl-aħħar tip ta' ħrieqi huma irqaq ħafna u qegħdin iservu anqas. Ta' tifel b'diżabilità spjegat li meta marret tiġbor il-ħrieqi li hija intitolata għalihom bla ħlas, innotat li l-istess kuntrattur kellu l-pakketti tal-ħrieqi li kienet tieħu qabel u li kienu ta' kwalità aħjar. Meta talbet lill kuntrattur biex tieħu l-istess ammont ta' ħrieqi li hija intitolata għalihom bla ħlas mill-kwalità li kienet tieħu qabel, il-kuntrattur informa li biex tagħmel dan trid tħallas 25 euro. L-istess qalet li din is-sitwazzjoni mhijiex waħda ġusta għaliex qed tabbi fuqha u fuq ġenituri oħra iktar spejjeż waqt li qed toħloq problemi bla bżonn għat-tfal tagħhom. Hija talbet lill-awtoritajiet ikkonċernati sabiex jintervjenu.